F'20 lokalità f'pajjiżna sar il-ġbit tas-serja televiżiva Ingliża HMS Murder. Fix-xeni li nġibdu f'pajjiżna sar xogħol biex tiġi replikata ix-xenografija ta' pajjiżi oħrajn bħal Ġermanja, l-Italja, Spanja, Franza, il-Portugal u l-Marokk. Sandra McLeaver hija parti mit-tim tal-produzzjoni ta' HMS Murder hija qalet għalkemm gżira żgħira Malta għandha ħafna x'toffri. And it is just unbelievably versatile as an island in terms of what it offers with locations and architecture, and the climate has been so kind. It's quite remarkable, and our crew have been about 60% Maltese, and they are for me the greatest asset of Malta. They've been amazing to work with. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek innota kif fi żmien sentejn Clapperboard Studios għażlu lil Malta bħala darhom għal 3 produzzjonijiet minn tagħhom. Din il-produzzjoni hija ġejja minn kumpanija li fl-aħħar sentejn ġabet 3 produzzjonijiet ġewwa pajjiżna. Ifisser li l-prodott ta' Malta huwa wieħed b'saħħtu. Ifisser li għandna crew eċċellenti. U qed naraw il-crew tagħna jaħdmu minn produzzjoni għall-oħra. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li din il-produzzjoni toħroġ fid-der il-versatilità li joffri pajjiżna fid-dinja tal-films u l-għan aħħari huwa li l-industrija tal-films tkun mutur ewlieni fl-ekonomija Maltija.